Fi żjara tiegħu f'Miami l-Istati Uniti għas-seba konferenza dwar ir-Residenza u ċ-Ċittadinanza, il-Prim Ministru Joseph Muscat qed ikollu l-opportunità li jiltaqa' mill-viċin ma' esponenti għolja mill-kumpanija Henley Partners u nies potenzjali jinvestu f'Malta. Fil-fatt il-konferenza hi organizzata mill-istess kumpanija li ftit tal-ġimgħat ilu wara proċess ta' għażla intgħażlet biex tipproċessa l-applikazzjonijiet ta' dawk interessati fl-iskema tac-cittadinanza b'investiment. Waqt il-laqgħa f'Miami l-ħamis għamel l-intervent tiegħu Eric Meyer li huwa l-kap eżekuttiv ta' Henley Partners u li tkellem dwar programmi u inizjattivi ġodda kif ukoll żviluppi ġodda li għaddejja minnhom il-kumpanija. Sa dan it-tant qabel l-għuq tal-konferenza l-ġimgħa, il-Prim Ministru Joseph Muscat mistenni jindirizza lil dawk preżenti fid-diskors tiegħu huwa mistenni jitkellem dwar l-investiment dirett barrani u prosperità lejn pajjiżna. Dawk preżenti se jkollhom l-opportunità wkoll isiru jafu aktar dwar il-programmi ta' investiment illi qed jintroduċi l-Gvern Malti. Fost l-oħrajn il-proċess u l-ħtiġijiet li wieħed irid ikollu biex jikkwalifika għal dan il-programm u jikseb iċ-ċittadinanza Maltija. Jakkumpanja lill-Prim Ministru Joseph Muscat f'Miami hemm is-Segretarju Parlamentari għat-Tkabbir Ekonomiku Edward Lewis.